ċinvolt f'xej fir-riżenja ta' għamx il-Farrugia. Lej, mxin li ressaqt ismi l-partit, mx il-partit wahdu fil-fat kienem nis oħrajn fil-partit, kienem numru sostanzjali ta' nis, ta' deputati u kolli, anki l-Dr. Muscat, li inkontadni Brussel, ċemplu li biex niġi Malta xtaqo jkalmuni, għax konġe, bat fil-fat ġejt l-erba fil-axija, l-ħamis fil-axija, kalmuni, bat saqsewni biex noħroċ u nat il-nomina tijaj. Għallu li xara u biex nat il-nomina. U għacċettajt mill-ewel? Le, fil-verita ma għacċettajt mill-ewel.